Fl-aħħar sigħat is-soċjetà ċivili komplet tevalwa l-20 priorità ta' gvern ġdid minsuġa fir-roadmap tal-Partit Laburista li tfassal wara 3 snin ta' konsultazzjoni u diskussjonijiet. Waqt il-programm Affarijiet tagħna qed tidhom fil-Mosta, l-eks kandidat nazzjonalista Mario Tabone Vassallo saħaq li l-Partit Laburista huwa l-Moviment Nazzjonali li qed jaħdem għall-interess tal-pajjiż. U jindi li tweġġani ngħidha li xina mdorri illi naħdem f'ċerta partit. Iżda l-Partit Nazzjonali llum f'Malta huwa l-Partit Laburista. Għax il-Partit Laburista fetaħ u ħaddan lil Maltin kollha li jridu jaħdmu mhux għall-Partit Laburista, għall-pajjiż. Mario Tabone Vassallo saħaq li t-tema ta' Malta tagħna lkoll turi kemm il-Partit Laburista huwa inklusiv. U jien naħseb illi l-motto ta' dil-kampanja elettorali li Malta tagħna lkoll hija l-qofol ta' kollox. Hija tagħna għad-drittijiet tagħna, iżda hija tagħna wkoll għad-dmirijiet tagħna. Għax ma jistax ikollok drittijiet mingħajr dmirijiet. U dan huwa l-qofol ta' kollox illi qalu sħabna. Robert tkellem tajjeb ħafna li l-Partit Laburista, kollha tkellmu tajjeb ħafna, li l-Partit Laburista huwa inklusiv ħafna bħalissa. Dwar il-qasam soċjali, il-konsulent mal-Federazzjoni għall-Organizzazzjonijiet tal-Persuni b'Diżabilità Joe Gerada fisser il-proposti tal-Partit Laburista bħala rivoluzzjonari u li jagħtu kuraġġ lill-familji. Mhux inħoss biss li hemm ingredienti biżżejjed, imma nħoss li hemm kuraġġ enormi f'dak il-qasam. Jekk wieħed jitkellem biss għall-qasam tad-diżabilità u tajt lin-nies sa serraħlek rasek li meta inti ma tkunx hawnhekk aktar bimtek jew ibnek jistgħu jgħixu fil-komunità bid-dinjità kollha tagħhom u bis-sapport, għalija dik hija kuraġġ enormi u fil-politika soċjali li hija rivoluzzjonarja dik. Kummenti pożittivi wkoll dwar il-qasam tal-ġustizzja mill-avukat Ramona Frendo. Irviri, ħadd gost li nisma' illi senatu aktar riżorsi l-qorti tal-familja, naħseb li hija xi ħaġa essenzjali. Dwar il-proposta tas sabbatical il-professjonisti fil-qasam tal-edukazzjoni, il-lecturer fl-Università ta' Malta Andrew Azzoppardi għalhekk. Kunċett ta' sabbatical huwa importanti għaliex f'dak il-moment inti trid tirriġenera lilek innifsek, trid tarġa' tiskopri lilek innifsek biex tarġa' tmur fil-klassi u tagħti lit-tfal l-aqwa li jixtiequ. Dwar is-separazzjoni tal-ambjent mill-ippjanar, Robert Musumeci tkellem dwar il-kritika li saret fil-konfront tal-Partit Laburista dwar il-proposta li ressaq. Però ma naħsibx li huwa floku li takkuża lil Dr. Muscat jew lill-Partit Laburista illi din il-miżura kellha intenzjonijiet ulterjuri. Għaliex kieku ma naħsibx illi il-Knisja ħansemmu l-Knisja għandha xi interessi ulterjuri. Tkellmu wkoll persuni mill-udjenza li qasmu l-opinjonijiet tagħhom dwar il-manifest elettorali u l-moviment li nbena madwar il-Partit Laburista. Impressjonani dan il-roadmap, dan il-proġett minħabba illi kifet jaraf it-tajjeb li qed isir. Fortunatament mixin mhux ħażin fil-qasam kulturali. Issa dan ir-roadmap jaraf it-tajjeb li hemm u jkompli jibni fuqu. Ma jwarbux għax huwa ta' xi ħadd ieħor, anzi le, jkompli jibni fuqu u qed wiegħed kontinwità.